Come along, bucket words. Vera, għana nixtiju l-udjenza titlaq tkanta li jkollhom ħafna earworms li jkunu qegħdin ix-xogħol li kieku konta. No spoilers. Li kieku konta. Ġiġib il-familja kważi jekk ħarġa, outdoors, music, taf kif storja bil-Malti. Instruments, Eżatt. Ejjew, għax tkun esperjenza? Sabiħa. Taħseb li kbar ostaklu kien li din ma kienitx storja tipo diġà kompluta mbagħad aħna ġestedna fej ridu jidħlu l-kanzunetti tipo. L-istorja tipo kien jisa puzzle. Hemm ħafna sejjer osra li aħna tfajnihom tipo ma' xulxin jisom puzzle. Nis jistaw tipo jesperjenzaw mużika bil-Malti relevanti u tipo ftit iktar kważi kummerċjali għalkemm hija musical, ma naħseb bħala songs li forsi tista' tisma' fuq ir-radio jew fuq Spotify u hekk mhux tipo serji jew anke kien ma tmurx it-teatru ħafna naħseb li xorta waħda. Eżatt tista' tirrelata magħhom. Narawkom il-premier. Il-premier.